you're right. Minna najmissu. Kif inti ma kemm int ħelba? Inti tagħmel xi dieta żgħod tmur il-ġim ma. Hello, darling! Fejn isma' fejn qattajtu dal-weekend? Ma ltqajna xejn? Kif inti rajt kollox sew, kemm li ma narak, rajt it-tfal, rajt kombinazzjoni l-bira, fejn ma, xena tittamlu, rajt kemm it-libsa pulita, prosit, rajt għax libsa. Di ċempju, di vera prosit. Mux il-nisa, għanajdlek, kif damel it-tfajla tijaj, it-tfajla tijaj dal-ħena l-iq. Hello! Ura ma tara xaħat, għanajdlek, mux ħammur il-bot, s-sebt li għadda. Qalbi! Kamili maraħi! Umbat jitru f'dak li najdlu jiena, tafri l-animal jkollhom il-defense mechanism. Il-nisa, dejjem, mux ħanġel it-tfajla tijaj, u ħafna meta bib li għandi jiena, jitru fil-complement mechanism, fej jibda jgħatu kompliment għal ħuxin. Kemm għandek serek ħelu, għakati għak, tu fej għamikom, kemm għallak il-flok, kemm għandek brava. U jekk bet nikdeb, daqqa ħaġa fuq, ħanajdlek.